Sinjuri, nsemmilkom għal din l-edizzjoni speċjali ta' One News fejn matul se nkunu qegħdin nitkellmu mal-Prim Ministru Robert Abela dwar l-aħħar żviluppi marbuta mal-coronavirus. Prim Ministru qabel xejn insellem lek u nilqak għal din l-intervista. Nsellem lek Owen, il-kull min qed isegwina, il-ħadd it-tajjeb u mhux biss tajjeb imma sabiħ ukoll. Ġurnata sabiħa minkejja ċirkostanzi ftit partikolari li qegħdin ngħixu bħalissa hija jum normali wkoll li ngawduh flimkien mal-familji tagħna u nħarsu lejn is-sitwazzjoni b'mod pożittiv ukoll illum għandna aħbarijiet aktar pożittivi wkoll dwar is-sitwazzjoni, ġifieri fil-waqt li nibqgħu kawti imma nkunu wkoll pożittivi fiċ-ċirkostanzi. Kif qed inti tajjeb, Prim Ministru, ma matul din il-ġimgħa rajnik lejl u nar bosta konferenzi tal-aħbarijiet li matulhom ħadd u ħabbart bosta deċiżjonijiet importanti wkoll. Kif hija s-sitwazzjoni bħalissa f'pajjiżna? Is-sitwazzjoni hija taħt kontroll? Is-sitwazzjoni hija waħda kalma, kompletament taħt kontroll, għandna awtoritajiet tas-saħħa li verament urew xi stoffa huma magħmulin biha, verament gburi bihom l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, l-isptar l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika, kull min qed jgħin it-tobba, in-nurses, kulħadd qed jaħdem mod koordinat, il-forzi tal-ordni li qed jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna u naħseb li bħala pajjiż dan huwa mument illi qed jiddefinina s-serjetà tagħna kemm aħna preparati għal kull eventwalità, kemm qed nieħdu miżuri li qegħdin nkunu proattivi maħniex qegħdin nistennew u mbagħad ngħidu għada naraw, qed inkunu proattivi imma b'mod gradwali. Jiġifieri maħniex imbagħad qegħdin nesaġeraw jew nagħmlu miżuri qabel hemm bżonn kollox fil-mument eżatt, imma biex teħu deċiżjonijiet fil-mument eżatt anke meta jkunu deċiżjonijiet ibsin. Tkun attent tissegwi jien flimkien mal-bqija ta' sħabi qed insegwu qabel kont qed nitkellem sija b'sija, illum nitkellem minuta b'minuta għaliex qed insegwu x'qed jiġri f'pajjiżi oħra, qed insegwu x'qed jiġri f'pajjiżna u skont il-bżonn nieħdu d-deċiżjonijiet. U l-aqwa konferma tad-deċiżjonijiet tajbin u meqjusa li qegħdin nieħdu huwa l-mod kif irnexxilna nżommu n-numri baxxi dalgħodu kellna aħbar sabiħa li fih it-tieni pazjent illi kellu il-coronavirus, il-COVID-19, u dawn huma affarijiet sbieħ ħafna. Anka kull min kien rikoverat sa issa fil-Infectious Diseases Unit, is-sintomi li kellu kienu ħfief, ma kienx hemm dbatijiet, ġifieri qegħdin naraw illi kemm għandna affarijiet li huma taħt kontroll u kemm importanti li nneħħu dal-element ta' biża'. M'għandux ikun hemm il-biża'. Jien mhux qed ngħid kollox isu xejn mhux xejn, m'iniex qed ngħid, hekk qed ngħid illi kollox irid jiġi meqjus fil-kuntest tiegħu. Għandna sitwazzjoni kalma, kontrollata, awtoritajiet tas-saħħa preparati u għandi fiduċja sieħa fihom u nżommu kollox fil-kuntest tiegħu. Fost l-ewwel deċiżjonijiet li ħadd kien hemm l-għeluq tal-ivvjaġġar bejn Malta u l-Italja u eventwalment rajna wkoll illi l-għeluq tal-ivvjaġġar mal-pajjiżi kollha fejn kien hemm it-tixrid tal-coronavirus. Il-bieraħ rajna wkoll il-Pulizija tal-ELI jagħmlu bosta spezzjonijiet f'diversi lokalitajiet fejn hemmhekk bdiet ukoll tiġi infurzata l-kwarantina mandatorja. Għaliex il-Gvern ħass li kien hemm l-ħtieġa ta' din il-kwarantina mandatorja ta' 14-il jum, 15-il jum. Ekku, id-deċiżjonijiet li ttieħdu kienu dejjem imxejn aħna ma fejn rajna l-pajjiżi fejn l-aktar li kien hemm żieda drastika, ġifieri żieda l fuq bis-saħħa tat-tixrid tal-infezzjonijiet ta' coronavirus. Ġifieri bdejna bis-sitwazzjoni kif imxiet fl-Italja, bdejna bl-Italja mbagħad imxejna għal 4 pajjiżi oħra, ġifieri fit-tieni deċiżjoni li ttieħdet u llum hemm sitwazzjoni ta' kwarantina mandatorja ta' 14-il ġurnata ġej minn fejn ġej milli ma' pajjiż ġej. X'inhi n-nazzjonalità allura tot ukoll naturalment għal Maltin u l-Awċin. Dawn kienu deċiżjonijiet li kienu meħtieġa biex tiġi ibsa u l-ħolqu ċertu diskontentizza fuq min kien milqut bihom. Nifhem li hemm ċertu element ta' skumdita, ħafna skumdita x'tid tagħmel 14-il ġurnata inti magħluq ġewwa d-dar tiegħek, imma huma deċiżjonijiet importanti. U li se jżommu li mmorru għal aktar deċiżjoni drastiċi, xiġifieri. Iktar ma nieħdu deċiżjonijiet f'dan il-mument, inqas ikun hemm bżonn ta' deċiżjoni drastika l-kbira kulħadd jaf x'inhi il-lockdown totali aktar il-qudiem. U allura anke l-kwistjoni tal-infurzar, il-multa hija jibsa. Il-multa hija 1000 euro għal kull ksur. U diġà ġew imħarkin persuni u ġew immultati. Jiġifieri 1000 euro għal kull ksur tfisser jekk inti f'14-il ġurnata tikser ir-regoli tal-kwarantina mandatorja l-14-il darba, tfisser 14,000 euro akkumulati. Miżura jibsa imma miżura meħtieġa. U dejjem nimxu mal-pariri li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. Jekk l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika jgħidulna hemm bżonn ta' dawn il-miżuri, aħna nagħmluhom, mhux se noqogħdu lura milli nieħdu deċiżjonijiet importanti għax nifhem illi jekk noqogħdu lura u ma neħdux id-deċiżjonijiet meħtieġa fil-mument indikat, ikollok imbagħad tross aktar il-qudiem. U allura importanti li nimxu bil-prudenza. Mhux li tasar kemm tiflaħ fl-immedjat, li kollox ikun skont il-mument li jkun meħtieġ. F'waħda mill-konferenza tal-aħbarijiet li ta' din il-ġimgħa meta tkellimt propju dwar il-kwarantina mandatorja qed
tkellimt ħafna fuq il-kwistjoni ta' responsabilità. Għalfejn hija importanti li n-nies jimxu mal-pariri li qegħdin jagħtu wkoll l-awtoritajiet tas-saħħa f'dan ir-rigward u josservaw il-kwarantina mandatorja. Sodisfatt bil-kooperazzjoni tal-pubbliku. B'mod ġenerali, mir-rapporti kollha li qegħdin jidħlu hemm kooperazzjoni kbira min-naħa tal-poplu, hemm episodji fejn ma kienx hemm kooperazzjoni, fejn ma kienx hemm kooperazzjoni intervjenew il-forzi tal-ordni, il-pulizija tagħna u taw iċ-ċitazzjonijiet, però fl-aħħar mill-aħħar din tibqa' kwistjoni kollettiva. Kemm aħna bħala poplu se nkunu kapaċi li flimkien ngħidu hemm din il-problema. Iktar ma nikkoperaw flimkien, iktar ma niġbdu ħabel wieħed, il-problema aktar se nċekknuha. Jekk mhux se nikkoperaw, se nissugraw li l-problema inkabruha. U mhijiex biss allura kwistjoni ta' nfurzar ta' bil-fors min-naħa tal-pulizija, dak jidħol fejn ikun hemm ma jobdix. Imma li kulħadd nifhmu. Jien persuna li għandi sistema tal-immunità li hija tajba u m'għandix kundizzjonijiet ta' saħħa dak li jsejħu l-underlying conditions. U allura nista' nkun egoist u ngħid mela jiena ħankun indifferenti u nħalli l-kondizzjoni taqbadni għaliex naf li jkolli ftit sola, jitla li ftit deni wara ftit ġranet tgħaddili. Imma lil min se neffettwa jiena, lil min nista' immarrat jiena. Mod partikolari lil anzjani jekk għandna anzjan jew persuna li għandha s-sistema immunitarja tagħha jew għandha kundizzjoni oħra. U għalhekk mhix kwistjoni ta' egoizmu, din kwistjoni tal-aħna akbar mill-jiena, dejjem ħobb nuża din il-frażi u f'dal mument mhix il-mument tal-jiena, dan huwa l-mument tal-aħna li naħsbu f'ħadd ieħor ukoll inkunu solidali ma' ħadd ieħor ukoll u li noħdu dan l-approach kollettiv illi aktar ma nikkoperaw aktar se noħorġu mill-problema malajr. Huwa mument li mhux l-aktar komdu laqattexna kollha kemm aħna. U allura aktar ma nikkoperaw mal-awtoritajiet tas-saħħa u mad-direttivi li qed jingħataw, aktar noħorġu mill-mument malajr u nkomplu bil-ħajja normali tagħna kemm jista' jkun malajr. Kif qed tajjeb inti fil-bidu semmejt illi din ovvjament din l-influwenza ħolqot anke biża' kbira f'dan fil-poplu Malti u għawċi kollu. Kemm aħna mħejjina imma għallar sitwazzjoni li aħna din l-imxija tal-influwenza tista' tolqot lil pajjiżna? Aħna l-approach li ħadna kien ħsibna fil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos dalodu ħabbarna n-numru ta' sodot illi għandna imħejjin fl-eventwalità illi l-problema ma tibqax kontenuta bl-aktar mod kontrollat kif hija llum, jista' jkollok sitwazzjoni fejn in-numru jiżdiedu preparati għal kull eventwalità qegħdin. U għalhekk nerġa' nibadda l-messaġġ ta' tranquillità, ta' serħan il-moħħ, ta' kalma għaliex ippreparati għal kollox għandna awtoritajiet tas-saħħa li huma preparati biżżejjed sodod, biżżejjed apparat, biżżejjed staff mediku kemm tobba, kemm nurses kif ukoll il-persuni l-oħra li joffru s-servizzi anċillari u għalhekk li jiena fil-waqt li jiena kawt ninsab kalm ħafna. Kemm inti sodisfatt imma wkoll bil-ħidma li qed issir miċ-ċivil. Ovvjament nifhem li hemmhekk hemm xogħol kbir li huwa għaddej mill-ċivil, mill-ħaddiema taċ-ċivil. Kif qed tara li qed tiżvolġi l-ħidma hemmhekk? Ħafna sodisfatt aħna ngħaddejjem bil-pjan ta' kontingenza. Ma bdejniex il-bieraħ jew l-bieraħ tlula jew meta kellna l-ewwel każ. Ilna nippreparaw is-sitwazzjoni, nsellem ukoll il-kap taċ-ċivil, Mario Kotajjar għall-ħidma kbira tiegħu li kellu flimkien mal-bqija tan-nies tiegħu. Ilna ninsabu preparat. L-ewwel pjan li kellna kien ta' 300 faċċata biżejjed ngħid. U kien jipprepara l-kull eventwalità l kull ċirkostanza. Illum dak il-pjan issektar qed inwettquh billi jkollna l-preparamenti lesti on the ground, spazju ta' sodot, numru ta' sodot, mediċini, għandna l-preparamenti kollha li huma place. Ix-xewqa tiegħi hija li ma nuġu bżonn xejn minn dan kollu, nkunu nistgħu nħarsu lura u ngħidu kemm ippreparajna u kemm lestejna sodot u kemm lestejna preparamenti. Imma ma ġejniex bżonnhom. Jew ġejna bżonn ftit minnhom. Għaliex tkun saqajk mal-art u tittaċċetta wkoll li Malta hija parti mid-dinja, hija pajjiż bħal bqija tal-pajjiżi oħra u li jkollok numru bieraħ spjegajta waqt konferenza stampa. Li nippruvaw ngħidu aħna li stajna ma kellniex każ wieħed ma nkunux qegħdin realistiċi. Ma ngħixux bozza. Ma ngħixux bozza. Aħna li rridu nimmiraw għalih u dan qed jgħidulna wkoll l-awtoritajiet kollha tas-saħħa li nikkonsultaw magħhom. Illi l-każijiet li se jkollna u se jkollna każijiet oħrajn f'pajjiżna, bil-fors maħniex differenti mill-bqija tad-dinja. Li ma jkollniex sharp increase, jiġifieri li l-każijiet ma jisparawx il fuq f'daqqa. Jiġifieri jekk għandu jkollna 100 każ f'pajjiżna li rridu naraw huwa li flok dak il-100 każ ikunu f'ġimgħa, ikunu mqasmin fuq medda ta' 3-4 ġimgħat biex nagħti eżempju biex nispjega dak li qed ngħid. U għaliex dan biex l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna bir-riżorsi li għandhom ikunu jistgħu jleħqu u jagħtu l-kura lil kull wieħed u waħda minn dawk il-pazjenti.
Niġu għal-kwestjoni tal-lockdown. Fl-aħħar sigħat kellek numru ta' entitajiet illi qalulek biex tagħmel lockdown. L-ewwel qabel net, xi tfisser meta ngħidu il-kelma lockdown. U mbagħad kellek ukoll entitajiet bħal mija l-Kamra tal-Kummerċ li l-bieraħ ħarġet stqarrija fejn qalet ejja noqogħdu fuq l-awtorità tas-saħħa, markat ukoll illi lockdown tfisser ukoll illi jkollok konsegwenzi katastrofiċi kemm fl-ekonomija kif ukoll fl-impjiegi. Għaliex inti għadek forsi sissa qed toqgħod lura milli tieħu din id-deċiżjoni? Primarjament għaliex l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika ma tawniex dak il-parir, anzi qed jgħidulna li jekk nafsu l-buttuna il-kbira u din hija l-buttuna tad-deċiżjoni kbira f'dan il-mument, ir-riżultat jista' jkun flok pożittiv, negattiv. Għandek distinzjoni bejn il-partial lockdown u l-full lockdown. Mela, min qed jitlob għal lockdown mhuwiex qed jispjega jrid partial lockdown e full lockdown qed nifhem li qed imorru għal full lockdown. Partial lockdown tista' tkun li inti jkollok ċerti entitajiet, postijiet tax-xogħol, postijiet oħrajn li jkunu magħluqin, full lockdown ikun ifisser kulħadd ġoddar ħlief biex jixtri l-affarijiet tal-ikel u l-mediċina. Fil-verità, ħafna mhumiex qed jgħiduha, illum nista' nikkonferma li aħna qegħdin f'partial lockdown għandna l-qrati. Nagħti żewġ eżempji, l-qrati tagħna illi huma magħluqin tribunali bħal tal-awtorità tal-ippjanar huma magħluqin hemm entitajiet oħra illi huma magħluqin, jiġifieri hemm fil-verità aħna morna għas-sitwazzjoni ta' partial lockdown skont kif meħtieġ. Illum f'dan il-mument maħniex skont il-pariri mediċi li għandna, maħniex tal-parir, maħniex tal-fema illi għandu jkun hemm il-full lockdown. Il-full lockdown ifisser dbatija kbira għal poplu Malti u Awċi. U la mhux qed ningħataw il-parir mediku li f'dan il-mument nagħmluha. Mhuwiex il-mument li nagħmluha. L-ikbar kwistjoni f'din kollha hija għalkemm. Jekk se tafas il-buttuna tal-full lockdown, għalkemm? Jiena smajt perjodu ta' xhur. Jiġifieri aħna se nkunu qegħdin ngħidu lill-poplu Malti li jrid joqgħod magħluq ġoddar tiegħu għal xhur. Ejja nifhmu l-impatt ta' id-deċiżjoni se jkun. Jiġifieri litteralment inti se tkun priġunier ġewwa darek għal numru ta' xhur. U għalhekk qed nieħdu dal-miżuri kollha inti semmejtli miżuri drastiċi. Iva kienu miżuri drastiċi li ħadna s'issa, imma biex l-affis ta' dik il-buttuna tal-full lockdown nipposponu sa dak il-moment li jkun meħtieġ. Iktar ma nieħdu deċiżjonijiet ibsin illum, iktar qed inbedu l-possibilità li jkollna nafsu dik il-buttuna il-bot minna. Jekk ikun hemm il-minna, jekk ikun hemm bżonn tieħed dik id-deċiżjoni malli l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika jgħidulna issa l-mument li tieħdu dik id-deċiżjoni, nieħdu dik id-deċiżjoni. Però dik id-deċiżjoni se tkun tfisser impatt mhux żgħir fuq il-pajjiż, impatt l-iktar fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Għaliex kulħadd irid jifhem mbagħad li ma jistax ikollok, u hekk nagħmel ftit appell ukoll, ma jistax ikollok kif kellna fl-iskejjel, l-eluq tal-iskejjel. Eżempju klassiku tal-partial lockdown li qegħdin fiha mela laqna l-qrati, għalaqna l-iskejjel, mela ma għamilniex lockdown, imma għamilnieh b'mod meqjus u b'mod kontenut, skont il-parir li tawna l-awtoritajiet tas-saħħa. Imma bl-istess mod imbagħad qas nistenna li nagħlqu l-iskejjel u jkollna ġemma ta' tfal ġo playground għax inkella l-iskop kollu se jkun intilef. U għalhekk li nappella nerġa' l-kooperazzjoni tan-nies. Nobdu id-direzzjonijiet li qed jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa, il-forzi tal-ordni tagħna, nimxu ma' dak l-istruzzjonijiet biex imbedu u jekk jista' jkun mhux biss imbedu ma nevitaw iċ-ċirkostanza tal-full lockdown. Għax dik l-impatt se jkun wieħed li mhuwiex wieħed sabiħ ħafna. Ministru, l-imxija tal-coronavirus issa tgħid ukoll ġabet arkub tej l-industrija turistika ta' pajjiżna. X'miżuri qiegħda jittieħdu bħala gvern biex tkunu ta' spalla għal din l-industrija li nafu li tħalli miljuni kbar fl-ekonomija ta' pajjiżna, iżda nafu wkoll li din l-imxija jista' wkoll eventwalment ikollha impatt fuq oqsma oħra tal-ekonomija ta' pajjiżna. Hemmhekk il-gvern il-bieraħ nafu li diġà ħabbar bosta miżuri biex jgħin lil din l-industriji. Ħanaraw aktar għajnuna lil dawn il-kumpaniji li bħalma nafu jħadmu eluf ta' ħaddiema bilan illi nilqgħu għaliha din is-sitwazzjoni? Il-priorità tibqa' dejjem li nħarsu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Dik hija l-ewwel priorità u tiġi quddiem kwalunkwe konsiderazzjoni oħra. Però mbagħad tittara wkoll l-impatt tad-deċiżjonijiet li wieħed jieħu. U għalhekk illi semmejt li għandna kull deċiżjoni tittieħed b'mod gradwali skont il-pariri li jkollna, imma b'mod li inti l-impatt negattiv tnaqsu kemm jista' jkun possibbli. Għaliex fil-waqt li narġa' ntenni li l-ewwel deċiżjoni primarja u l-konsiderazzjoni primarja tibqa' l-preservazzjoni tas-saħħa tal-poplu Malti, aħna bħala gvern irridu naraw ukoll illi insalvaw l-impjiegi. Għaliex
jekk 50 u nemmen li 50 tal-ġimgħa oħra noħorġu b'wiċċ il-ġid minn din is-sitwazzjoni, mhux nemmen anzi konvint li noħorġu b'wiċċ il-ġid mis-sitwazzjoni li qegħdin għaliex preparati għal kollox u ħejjejna għal kollox, f'dak il-moment in-nies se jgħidulna wkoll imma jiena l-impjieg tiegħi sar minnu issa. L-inkam tiegħi x'sar minnu issa, jien għandi kont tal-kera x'inħallas, għandi kont tad-dawl u l-ilma x'inħallas u għalhekk irridu naraw is-sitwazzjoni b'mod holistiku. Il-preservazzjoni tas-saħħa, l-ħarsien tas-saħħa, dik l-ewwel priorità, imma rridu naraw ukoll li ma nagħmlux deċiżjonijiet bla doċċ jew maġla jew biex inkunu populisti. L-aħfef ħaġa li hija f'dan il-mument biex neħles mill-pressjoni kollha li qed tiġi minn kull naħa nagħmlu total lockdown. Imma dik tirridu nifhmu li jkollha l-konsegwenzi tagħha jkollha konsegwenzi fuq l-impjieg, semmejt l-impjiegi, semmejt l-industrija tat-turiżmu, milquta ħafna milquta b'mod negattiv bid-deċiżjonijiet qiebsa drastiċi li ħadna. Li nagħmlu kwarantina 14-il ġurnata fuq kull min ġej f'Malta. Għax ir-realtà tfisser. Din eżempju ieħor tal-partial lockdown li għandna. Aħna t-turiżmu huwa magħluq. Jiġifieri min qed jgħid li aħna m'għandniex lockdown, da żgur l-għandna, aħna għandna partial lockdown u ma tantx hija partial, hija lockdown wiesa mhux ħażin għaliex min se jiġi Malta biex joqgħod l-kamra tal-lukanda msakkar. Mela allura min qed jgħidilna aħna qed nibżgħu nieħdu iva, aħna ġa ħadna deċiżjoni ta' partial lockdown u qegħdin f'partial lockdown. Tliet eżempji semmejt rati skejjel turizmu. L-industrija tat-turiżmu magħluqa kompletament qiegħda. Ma derilna li anke skont il-pariri li kellna kienet deċiżjoni jibsa, wieħed mill-ewwel pajjiżi jekk mhux l-ewwel pajjiż illi ħadna deċiżjoni daqstant drastika, derilna li biex inħarsu s-saħħa tan-nies kienet meħtieġa. U n-numri qed jikkonfermawna li dawn huma deċiżjonijiet tajbin. Biex issa impattu għall-impatt negattiv, u kien hemm mela ma kienx hemm impatt negattiv, il-bieraħ nidejna l-ewwel pakkett ta' miżuri b'saħħithom, miżuri li ġew mill-qwajn tajjeb mill-industrija, nifhem li hemm min qiegħed jikkummenta illi mhumiex biżżejjed, nifhem illi jista' jsir iżjed, se nkunu qegħdin nistudjaw iżjed miżuri li nistgħu nħabbru biex ngħinu l-industriji tagħna fosthom l-industrija tat-turiżmu u tal-ospitalità u rikreazzjoni li l-aktar li ħassew id-daqqa b'mod immedjat għax aħna fil-mument li ħriġna dik id-direzzjoni li jkun hemm kwarantina mandatorja mill-ewwel l-impatt waqa' bis-saħħa u mal-ewwel sekonda ta' dik id-deċiżjoni. Imma għalhekk għax għandna finanzi tal-pajjiż li huma fis-sod, ekonomija reżiljenti, b'saħħitha, u għax konna bilgħa u ħsibna l-ġurnata. Għax faċli tgħid, faċli nisma' ma rridx inkun partiġjan, imma faċli jgħidrin deli jgħidilna morru lockdown. Għaspjega għadu jriċ partial full lockdown, partial diġà min jgħadu qas irrealizza li aħna din partial lockdown, imma jitkellem mod populist, jitkellem bir-rispett kollu lejh ma studjax is-suġġett. Sejn minix tabib jien avukat bħalu ma studjajt. Studjajt u konsultajt u niltaqa' ta' kuljum mal-esperti. Niltaqa' telefonati. X'qegħdin jgħidulek l-esperti? L-esperti qed jgħidulna u nsellem hawnhekk b'mod partikolari l-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Charmaine Gawċi li tkellem b'mod regolari magħha. Sitwazzjoni hija kalma, sitwazzjoni hija taħt kontroll, qegħdin ippreparati għal kull eventwalità. U li nimxu aħna qed nimxu jitfit, jiġifieri ma nħux deċiżjonijiet waħdi ma nikkonsultaw, nisimgħu lil xulxin, nitkellmu madwar mejda u mbagħad nieħdu d-deċiżjonijiet illi ikunu meħtieġa. U nemmen li verament qed jiddefinina dan il-mument kemm aħna responsabbli, kemm aħna maturi, kemm ma nibżgħux nieħdu deċiżjonijiet. Anke ġew Għawdex, fir-rigward ta' Għawdex nafu l-bieraħ ukoll ħarġa stqarrija min-naħa tal-Ministru ta' Għawdex fejn qalu wkoll li s'issat m'hemm l-ebda każ Għawdex. Imma hemmhekk ukoll ħadtu diversi miżuri. Iva, fosthom jekk inti waħda minnhom hija qabel ma titla fuq il-ferri li jaqsam bejn Malta u Għawdex u Malta tittieħed it-temperatura, tiġi kontrollat isir l-screening. Hemm miżuri oħrajn sodot li huma lesti għal Għawdex ħabbar id-Deputat Prim Ministru dal-għodu stess numru ta' sodot ippreparati biex jekk ikun hemm l-eventwalità li jkun hemm każijiet ta' coronavirus f'Għawdex kollna l-preparamenti li huma lesti wkoll, jalla ma niġux bżonnhom. U bil-mod kif huma mexxi l-affarijiet qed naraw illi aħna preparati għal kull eventwalità u l-numri qegħdin nikkontrollawhom b'mod tajjeb ukoll. Prim Ministru semmejt ukoll matul il-ġimgħa mill tappell biex l-anzjani kemm jista' jkun joqgħod id-dar. Għalli xi ħtieġa li l-anzjani f'dawn iċ-ċirkostanzi importanti wkoll josservaw illi jibqgħu ġewwa darhom. Ekku, għaliex il-rapporti mediċi li għandna juru illi persuni li jkollhom sistema immunitarja aktar fraġli minn persuni aktar żgħar fl-età huma aktar soċċettibbli jew li jaqbadhom il-coronavirus jew għar minn hekk li l-effett fuqhom ikun iktar b'saħħtu. U għalhekk illi tajna dan il-parir ma ninsewx ukoll li aħna bħala gvern, bħala awtoritajiet tas-saħħa, ħadd ma qed jgħid lil ħadd jekk hemm min iħoss illi fil-każ tiegħu partikolari il-full lockdown tkun iktar indikata, m'hemm ħadd li jżommok milli tgħid jiena
inħoss li biex nipproteġi saħħti aħjar għandi noqgħod ġewwa d-dar. Ġifieri kull min jixtieq li jieħu dik id-deċiżjoni naturalment jista' jieħu dik id-deċiżjoni u din tot l-aktar għall-anzjani tagħna li m'għandhomx restraints ta' xogħol, ġifieri iktar l-anzjani tagħna rakkomandazzjoni hija iktar ma jistgħu joqogħdu ġewwa, iktar ma jistgħu jevitaw fejn għandek numru ta' nies ta' miġemma ta' nies flimkien, iktar ikun aħjar għaliex iktar iżomm il-periklu ta' infezzjoni il-bot. Din hija rakkomandazzjoni li tidher li qed tiġi mill-qwa, ġifieri jekk naraw it-toroq tagħna, it-toroq illum traffiku m'għandix solfejn jagħmel il-problema ta' traffiku. Ir-restorants tagħna ftit persuni, ħafna stabbilimenti ħadu deċiżjoni li ħalqu ġifieri il-pajjiż minnu nnifsu għalkemm m'hemmx ordni ta' full lockdown minnu nnifsu aġġustaw kollha l-partial lockdown anke fejn m'hemmx direttivi biex ikun hemm partial lockdown. Hija realtà li l-poplu irresponsabbilizza lilu nnifsu malajr qed jikkopera ħafna biex kemm jista' jkun ir-rata ta' trasmissjoni titnaqqas tal-coronavirus u jidher li dan mhuwiex suċċess issa ta' gvern, suċċess ta' poplu illi huwa responsabbli u qed jikkontjeni l-problema. Matul il-ġimgħa wkoll il-gvern ħabbar diversi helplines biex jgħin ovvjament lill-pubbliku fil-qadita li jkollu bżonn. Kemm inti sodisfatt bil-ħidma li qed issir hemmhekk ukoll? Bl-informazzjoni, bil-kampanja ta' informazzjoni qed jgħid il-gvern. Sodisfatt nifhem illi kien hemm mumenti fejn il-helplines ġew flooded b'numru ta' telefonati u ma bdewx ilaħqu, żidna r-risorsi ta' persuni li qed jirrispondu t-telefonati, żidna aktar helplines, ġifieri l-helplines qed jinqasmu b'mod speċifiku, ġifieri wieħed li żidna l-bieraħ pereżempju l-kwistjoni ta' jekk inti taf li hemm xi ħadd li suppost qiegħed kwarantina mandatorja u mhuwiex hemm numru partikolari ċempel tirrapporta u l-forzi tal-ordni jieħdu l-proċeduri li huma meħtieġa. Twaħħlu multi l-bieraħ ukoll nagħtaw ċitazzjonijiet u għalhekk importanti li bħala gvern qed nagħmlu dak kollu li nistgħu. M'għandi ebda rimors illi għadna pass lura minn xi miżura. Anka f'dak li huma riżorsi li qegħdin nallokaw, riżorsi finanzjarji wkoll maħniex qed nixxaħħu mal-problema, anzi qed nuru kemm verament aħna għandna s-saħħa tal-poplu Malti u kollha għandna finanzi fil-pajjiż illi jippermettulna. Ma jfissirx dan però li ħajkun hemm blank check għal kulħadd. Din hija sitwazzjoni fejn kulħadd se jkollu jġor parti mill-pis, il-gvern se jerfa' parti mill-pis min ħaddem se jerfa' parti mill-pis u mill-iskumdità, min jaħdem l-impjegati se jerfgħu parti mill-pis ukoll. Għalhekk li nerġa' nappella għal razzjonalità fil-ħsieb li kulħadd jirraġuna fil-ħsieb tiegħu. L-eħfef tkun li wieħed jissakkar f'daru jgħid jimmarġi wara x-xogħol u mbagħad jagħmel li tajjeb il-gvern għadha pietada jew jagħmel li tajjeb l-employer, l-affarijiet mhumiex daqstant sempliċi. U għalhekk nimxu mad-direzzjonijiet li jagħtu l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika fejn mhumiex qed jindikaw li postijiet tax-xogħol għandhom jingħalqu, allura kulħadd mistenni li jmur għax-xogħol. Neħdu l-prekawzjonijiet, il-ħasil tal-idej, li nżommu d-distanza, niddiżinfettaw l-idejn, dawk huma l-prekawzjonijiet u l-prekawzjonijiet l-oħrajn li qed jirrakkomanda id-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika, imma mbagħad ma nistgħux nippretendu lanqas li nagħmlu full lockdown mingħajr ma jkun mill-awtoritajiet tas-saħħa jgħidu jkun hemm full lockdown. Għax inkella mbagħad l-affarijiet jiġu out of control mhuwiex il-mument, mal-mument li jkollna ħtieġa tal-full lockdown jalla ma jkollniex immorru għal dik is-sitwazzjoni. Il-bieraħ qed illi qed taħseb fil-ħażin biex ittejjeb ma nqos kemm inti fiduċjuż li pajjiżna jista' jerġa' jaqbad jiġri la darba noħorġu minn din is-sitwazzjoni. Fiduċjuż u għalhekk fil-miżuri li ħabbarna l-bieraħ kollhom huma maħsubin biex ma jintilfux impjiegi. Maħsubin biex ma jintilfux impjiegi primarjament tal-Maltin u l-Awċin, mela rridu naraw aħna li l-impjiegi tal-Maltin u l-Awċin ma jintilfux. Imma wkoll irridu naraw li fil-mument u nittama li dal-mument ikun qrib malajr u bil-kooperazzjoni li qed ikollna mill-poplu fiduċjuż li jkun qrib malajr. Li noħorġu minn din is-sitwazzjoni, irridu nħarsu hemmhekk b'mod aktar b'saħħtu lejn l-ekonomija tagħna li l-industriji tagħna jerġgħu jaħarbu kif kienu, ekonomija tat-turiżmu, l-industriji l-oħrajn, manifattura, diversi setturi, l-retail, l-industrija tal-ospitalità, rekreazzjoni. Ġej is-sajf ukoll jien nixtieq lill-poplu Malti u għawċi tant iħobb is-sajf u ngawduh b'mod normali, skont kemm nikkoperaw issa, skont kemm naħdmu flimkien issa, li l-industriji kollha li jagħmlu l-flus tagħhom fis-sajf jkunu jistgħu jagħmluhom skont kemm nikkoperaw issa, skont kemm nkunu responsabbli u nerġa' nagħmel dal-appell għal responsabbiltà u l-kooperazzjoni min-naħa tal-poplu tagħna. Hija sitwazzjoni li hija taħt kontroll, però mhijiex sitwazzjoni lanqas li nistgħu ngħidu xejn mhu xejn. Għax l-affarijiet mhumiex hekk ir-responsabbiltà titlob mod ieħor, però jiena konvint li l-poplu fehem ir-responsabbiltajiet tiegħu nibqgħu naħdmu flimkien id fit katina waħda u noħorġu minn dan il-mument kemm jista' jkun malajr. Prim Ministru, grazzi ħafna ta' din l-intervista, nawguralek il-komplement tal-ħadd tajjeb. Dik il-kumment ġew wkoll fit-tmiem ta' din l-intervista aħna nkomplu ħanġewkom biex issegwu l-aħbarijiet tal-One News. Komplement tal-jum it-tajjeb.